Nisa is-sottomettu għal żwieġkom bħalma jixraq lis-Sid. Irġiel ħobbu n-nisa tagħkom u tkunux morri lejhom. Tfal, obdu l-ġenituri tagħkom f'kollox għax dan jogħġob ferm lis-Sid. Missirijiet, tirritawx l-tfal tagħkom sabiex ma jaqtawx qalbhom. Meta kienet l-aħħar darba li ltqajt ma' familja u ħsibthom tim ta' anġeli. Jekk iltqajtu magħha, introduċuni magħha. Il-familja hija l-ħsieb Alla għalina. U familja maquda, familja armonjuża hija imprezzabbli għax qisha hija toma minn qabel tal-ġenna. Ir-realtà sikwit turina xort oħra. Jekk aħna onesti ma' nfusna, nasib ikun eżerċizzju tajjeb u ta' benefiċċju għalina illi naraw ninsab hawnhekk f'dan il-livell. Nixtieq inkun fi skaluna ogħla. U meta nibdew nifhmu d-dinamika x'qed jiġri fil-familji tagħna, forsi nkunu preparati aħjar biex nittakiljaw dawk il-problemi, dawk il-volpijiet li qegħdin naħarbtulna l-għalqa tad-dwieli tagħna. Aħna kif aħna uwarjati bħala bnedmin għandna bżonn il-xulxin u neħtieġu l-kumpanija ta' xulxin. Tiftakru Alla x'qal fil-bidu mhux tajjeb għal bniedem li jkun waħdu. Mhuwiex tajjeb. Però fl-istat tagħna bħala midinbin, fil-każ tagħna midinbin maħfura ma' xorta midinbin. Nixxebħu ma' qabda qnifet, anfut jekk tmur il-wardija tista' tara tiltaqa' ma' xi wieħed. Il-qanfut taf kif inhu? Mela għandek qabda qnifet u fix-xitwa u l-bard. U dawna jafu li jekk iridu jgħixu flimkien u jibdew jitgezzu flimkien u aktar ma jitgezzu flimkien aktar jibdew innikżu xulxin. U jgħidu ma jaqbillix u jerġgħu morru apparti għalihom u jibdew jerġgħu jħossu l-bart u jerġgħu mbagħad imorru flimkien. Għandek dik it-tensjoni li tixtieq tgħix fil-qrib u f'intimità ma' ħadd ieħor, meta fl-esperjenza tersaq ma' ħadd ieħor f'intimità iweġġak. Jew tweġġak. U dik hija l-esperjenza tagħna illi jeħtieġ li narfuha fil-familji tagħna, kull familja, għalhekk familja hemm ċerta familjarità, xi familjarità, illi hemmhekk jien u int. U m'hemmx ħabbi u m'hemmx maskri, hemmhekk il-karattru tagħna jiġi żvelat b'mod spontanju, b'mod naturali. Tifhem, tkun taf jien min jien, kun nafni kif inġib ruħu fid-dar. U l-istess ħaġa inti. Hemmhekk l-intimità, hemmhekk hija l-familjarità u hemmhekk ukoll hija l-vulnerabilità tagħna. Hemmhekk jinkixfu id-djufijiet kollha tagħna. Jiġu imperċin għal vista ta' dawk illi qegħdin ngħixu magħhom. Tajjeb, ġifieri jiena min-nies kollha tad-dinja min jafni l-aħjar? Tweġiba sempliċi. Dawk illi qegħdin jgħixu taħt l-istess saqaf miegħi. Okay? Din hija l-realtà illi rridu nifhmu u preċiżament fid-dar kif inġibu ruħna aħna nassu l-inqas fuq nfusna. Hemmhekk relax. Hemmhekk dari. Hemmhekk norqod. Hemmhekk insajjar, hemmhekk niekol, hemmhekk naħasel. Tifhem, hemmhekk qed ngħix. U hemmhekk allura jiena li żed magħruf. U ovvjament aħna nafu li maħniex aħjar minn ġarrar tal-fuħħar. Pawlu l-Apostlu nnifsu iddeskrivi l-nifsu bħala
ġarra tal-fuħħar. Ġarra tal-fuħħar hija fraġli, mija xejn speċjali, tinkisar faċilment. U allura id-dar, irridkom tifhmu, hija skola eċċellenti biex aħna insiru nixbħu aktar lill-Muallim tagħna Sidna Ġesu. Hija skola ta' santifikazzjoni, skola ta' taqdis. Jekk qegħdin inħarsu lejn id-dar u l-familja bħala ufx dwejjaq, għax jekk nibda nirrakkontalek ma nispiċċaqat, irridu nħarsu lejha bħala ambjent fejn Alla kapaċi jibdilna. Kapaċi jibdilna b'dawk l-esperjenzi u b'dawk ir-relazzjonijiet li aħna qegħdin immantnu ma' ħadd ieħor. Issa, ovvjament, hemm l-sfida jiena preparajt hawnhekk 8 punti illi nixtieq naqsam magħkom u nikkonsidrawhom flimkien. L-ewwel waħda hija il-familja tesponi min aħna realment. Il-familja turi min aħna realment. Fil-pubbliku nimmaniġġjaw l-affarijiet mod ieħor fuq il-post tax-xogħol ukoll hemm ċerta kawtela, noqogħdu pass lura biex ma nitlux fit-trabil. Imma id-dar hija tiegħi. Id-dar hija l-indirizz fejn noqgħod. U allura hemmhekk l-aktar li ninsabu mingħajr maskli, u allura lejja ta' wara ġurnata xogħol, l-istress illi ilu jiġma fina, l-irritazzjonijiet, ir-reazzjonijiet spontani ta' bejnietna kif aħna nwieġbu lil xulxin, kif aħna nittrattaw lil xulxin, bid-drawiet li saru stabbiliti. Drawiet li issa ħxienu. Hemmhekk il-karattru tagħna jintwera. U allura tibda taraf il-mħanina kemm jien bla paċenzja, għax marti kelmitni kelli għalfejn nirrispondi hekk. U nistgħu niskużaw li nafusna x'kont jien u għattila li ġarri tinnara l-aħbarijiet, jew rid nilab daqsxejn PlayStation u kull darba tiġi tfixkilni. Taf kif? Il-nuqqas ta' sabar li kapaċi juri l-nifsu anke fit-tonalità il-kadenza tad-diskors tagħna kif ngħiduh. Dak li jkun jieħu messaġġ illi m'għandux aptitek. Il-kburija tagħna tidher fl-attitudni difensiva tagħna. Kull darba niddefendu lil nfusna, nitlu f'qoxritna. Ħadd ma jistax ikellimna. Is-supervja tibda toħroġ meta nirrifjuta illi nammetti li għandi tort. Aħna min natura tagħna ma narfux id-dnub personali, nippreferu waħlu f'ħadd ieħor. Ftakru aħna quliet Adam u Eva. Mill-bidu hekk għamlu. Il-mara li inti tajtni, mhux jien, il-mara li inti tajtni. U l-mara qaltu s-serb daħaq bija. Nfarfu fuq da. Per fil-familja jekk aħna jridu nkunu orrif u għaqlin u se nsib nibdew nindunaw ċerta egoizmu pereżempju li jibda jidher faċilment meta inti tikklejmja li għandek il-ħin privat tiegħek, għandek l-ispazju tiegħek. Ir-rabja li tiġi żvelata mhux biss bid-diskors imma fis-siktiet tagħna li inti tingħalaq fik innifsek. Mhux biss f'kamar tingħalaq fik innifsek. Fit-tnejjid tiegħek kif tonfoħ kultant. Il-messaġġi għaddu li għal darb'oħra nuru li aħna hemm ċerta ħidma tal-laħam għaddejja. Flok maħna qegħdin mimlijin bl-Ispiritu Santu, ikkontrollati minnu. Fil-familja hija l-aqwa ambjent biex aħna narfu fejn ninsabu. Din il-kixfa tagħna nfusna mhix aċċidentali. Alla qed jinqeda bil-rubija tagħna fil-familja li qegħdin ngħixu ma' xi ħadd ieħor 2, 3, 4 oħra. Qegħdin ngħixu magħhom minn ġurnata l-oħra u d-nubiet mistura tagħna
joħorġu għad-dawl. Issa għandek għażla. Jew tibqa' ma tagħtix każ u tajt għax jiena hekk magħmul. Jew tara li iva. Din il-ħaġa hija provvidenzjali, Alla qed jurini kif qed nittratta l-marti, l-uliedi, hemm lok għal improvement, mhux vera. Ovvjament Alla jurina fejn ninsabu mhux biex irexna, mhux biex ħamrilna wiċċna, imma biex jirfinana u jtejjibna. Tajjeb, u allura il-taqdis tagħna jirrekjedi l-verità. Ħares fejn wasalt u x'int realment fid-dar. Mhux hawn. Jew fil-pjazza, fid-dar. U tara fejn wasalt spiritualment. It-tieni punt. L-imħabba hija it-testjata fejn hi l-iżjed diffiċli li titwettaq. Fejn? Fid-dar. Fid-dar għalkemm ngħixu ma' nies li huma leżes għalina għax huma rabatna huma demna, insibuha l-aktar diffiċli illi neżerċitaw dik l-imħabba għaliex huma jistennew ħafna minna. Jistennew ħafna minna. U jien għandi ħabta li ngħejja nagħti u nagħti u nagħti. U allura irridu niftakru illi d-domanda tista' tkun kontinwa ma taqaf qatt. Mill-banda tiegħi sabar, ġentilezza, bontà. Bħalma qal l-Apostlu Pawlu fil-Korintin li kieku kelli nitkellem bl-ilsna tal-bnedmin u tal-anġli, però mbagħad ma għandix imħabba inkun sirt isni gong storbjus jew ċimblu jżarżar. Xi ħaġa li toffendilek widnejk. U kieku għandi d-don tal-profezzija u nifhem il-misteri kollha u kull tarif u kieku għandi kull fidi. Hekk li nisposti għal muntanji imma ma għandix imħabba ma jinxejn. Tajjeb konsidrawha din. Ma jinxejn. Kemm hawn nies li huma donati, għandhom abbiltajiet, għandhom ċerta karizma. Ma għandhomx imħabba qudiem Alla minn xejn. Fid-dar Alla jagħtina l-opportunità biex neżerċitaw din l-imħabba. Bħalma u jeżerċita imħabba lejn nies li huma ingrati, indifferenti, li jżebilħuh, li jgħidulu ma jeżistix, u Alla huwa twajjeb magħhom. Xorta waħda. Hekk ukoll qed jagħti l-istess opportunità lilna. U allura meta jiena neżerċita il-ġentilezza, neżerċita il-maħfra li nkun konsistenti f'imħabti, konsistenti. Mhux bħat-temp jinbidel, daqqa burus u daqqa gris u daqqa le, konsistenti. Hemmhekk nibdew naraw illi ta' bilħaq Alla jaf x'inhu jagħmel. U l-fatt li jridna ngħixu ġo familja, hemmhekk għandna l-aħjar ambjent biex il-imħabba sagrifiċjali tagħna tkun ġenwina aktarx milli xi ħaġa ta' konvenjenza. Meta nkunu nies illi qegħdin nitalmu nħobbu, dana qegħdin nagħmluh mhux batti drammatiċi li ħajsemmu fuq il-gazzetti għaxxejn. Imma ħajkunu atti li jiswewna, lilna personalment jiswewna għax qed tħobb lil dawk illi jafu bid-djufijietek, illi jirritawk, illi ferewk fil-passat bid-diskors tagħhom, bl-aġir tagħhom, u xorta waħda inti imsejjaħ biex tħobbhom profondament. Din hija l-modija għal kull Kristjan. Dan huwa dak illi huwa rikjest minna bl-Evanġelju. Jekk aħna nemmnu li ħabna Alla meta
konnadna mid-dimbin u bla saħħa u edewa tiegħu u xorta waħda ħabna, aħna rridu nirritornaw il-kumpliment. It-tielet punt. Fil-familja tiġi eżerċitata kemm awtorità u sottomissjoni. L-awtorità trawwimna fl-umiltà u s-sottomissjoni taġinna fl-afdar, xirrit ngħid. Mela, Alla jrid illi fil-familja jkun hemm struttura u struttura magħrufa. Kif rajna mill-Kolossin, Pawlu jindirizza l-missirijiet, il-tfal, l-ommijiet u kulħadd suppost jaf x'inhu r-rwol tiegħu li għandu jwettaq. Inwettquh mhux perfettament. Kultant ninsew ir-raġel jinsa li huwa il-ras tal-familja u huwa msejjaħ illi jħobb il-martu bħalma Kristu ħabb il-Knisja. Dak huwa l-mudell. Bħalma Kristu ħabb lill-Knisja. Ġifieri akkost li isofriju imbasta martu tagħti l-qudiem. U l-mara hija msejħa biex tissottometti. Sa naf li hemm ħafna ideat żbaljati dwar din l-imbirka sottomissjoni. X'inhi sottomissjoni? Ma tfissirx li l-mara hija inqas jew inferjuri għar-raġel. Jekk trid ritratt ta' mara sottomessa għar-raġel aqra Proverbi 31 fejn għandek il-ritratt tal-mara ideali, mara inventiva, kreattiva, tieħu inizjattiva, tappoġġa l-żewġa, tara x'tagħmel fin-negozju tixtri għalqa tarġa' tbieħha. Ir-raġel tagħha jafda. Ir-raġel tagħha jafda. U jfaħħar bil-belt. U jgħidilha ħafna nies oħra għamlu ħwejjeġ ta' ħila. Minti tisbuqhom il-koll. Hija mara illi tafda illi hija sottomessa għal żewġa għax mhux għax tafdaħ, għax tafda lill-Alla. Li għalilha biex tkun sottomessa għal żewġa. Għamlu r-riċerka tagħkom f'din ir-rwol partikolari tal-mara illi fija issib il-kuntentizza u t-twettiq vera tagħha. U nerġa' ngħid mhux għax b'ebda mod hija inferjuri għar-raġel. Alla ħallaq il-bniedem fuq ġbija tiegħu, raġel u mara ħalaqhom. Però hemm struttura fil-familja. Meta dik l-istruttura ninsewha, allura nkunu qegħdin nistiednu il-gwaj bidejna. Nissa s-sottomettu għal żwieġkom bħalma jixraq fis-sejt. Meta il-mara tissottometti taraf illi r-raġel huwa r-ras tagħha. Qiegħda tagħmel hekk għax taf illi fuq żewġa hemm is-sit innifsu. U allura din xi ħaġa kapriċċjuża. Irġiel ħobbu n-nisa tagħkom u tkunux morri lejhom. Għaliex ma tkun għax Pawlu jaf illi ma' żmien hemm ċans li jinġema dan il-kurrent ta' resentiment, ta' rusa, ta' ħsibijiet li bqajt ma esprimejthomx ma' martek. Il-raba punt. Id-dar titrenjana fl-istqarrija u fil-maħfra. Titrenjana fl-istqarrija u fil-maħfra. Imkien l-indiema mi aktar neċessarja, jew aktar diffiċli milli fid-dar. Għax fid-dar inti qiegħed tagħmel l-aħjar u l-almu tiegħek lin-nies li sikwit nkunu onesti ma jirrikonoxxux l-isforzi tiegħek. U viċa versa. Għax nieħdu li xulxin for granted. U nibdew nirfsu fuq il-kalliet ta' xulxin minn aqqas biss ngħidu skużi ħseb wara ħfirli. Fid-dar Alla qed jagħtik l-opportunità biex titgħallem taħfer lill-bqija tal-bnedmin. Dak il-kliem imlissen bir-rabja li jibqa' jkarka, dawk id-drawiet
ta' traskuraġni li jibbisu, dawk l-żvisti li jakkumulaw, x'inhuma żvisti, misunderstandings. Inti għad xi ħaġa, martek ma fehmitekx, għadlek xi ħaġa int ma fimtiex, u allura l-affarijiet aktar u aktar jikkomplikaw. it-taqdis tagħna ħajavvanza fil-familja meta l-ewwel ħaġa id-dnub huwa rikonoxxut. Meta aħna nidimbu ma nistgħux ninnegaw, ma nistgħux neħbew wara subgħajna. It-taqdis javvanza meta l-apoloġija, meta l-istqarrija hija sinċira. Mhux qiegħed titloba biex imbagħad darba oħra inti għandek karta x'tilab. Id-dusija tikber meta l-maħfra hija estiża ripetutament. Għaliex? Għax ħin kollu għandna bżonna mingħand xulxin. Primarjament mingħand Alla ma nix ngħidu. Meta tkun qed tgħix taħt l-istess saqaf ma' ħadd ieħor, tiġi sforzat li tikkonfronta l-bżonn tiegħek għal grazzja t'Alla. Għandek bżonn kontinwu għal grazzja t'Alla. Il-grazzja ma tibqax dottrina astratta li qed taqra mill-Bibja jew minn fuq ktieb. Ma hija l-grazzja li qiegħda titħaddem kuljum bħala neċessità kwotidjana. Minn sbieħ il-jum sa flaxija. Fil-familja illi tipprattika din l-indiema u din l-istqarrija se ssir entità ħanajdulek illi hemmhekk il-qdusija tikber. Hemmhekk ħanavvanzaw bħala dixxipli ta' Sidna Ġesu. U infakrek, tippretendix il-perfezzjoni mingħand il-membri l-oħra tal-familja. Tippretendix il-perfezzjoni meta lanqas int m'inti perfettu x'vera. Il-5 punt. Rutini ordinarji isiru dixxiplini spiritwali. Aħna ngħidu il-familja Alla fl-erf tiegħu jaf x'inhi jagħmel. Meta poġġina f'familja, tajjeb, hemmhekk għandek l-aħjar għalqa fejn inti tiddixxiplina ruħek. Tajjeb, jekk għandek soldat irid ikun dixxiplinat, jekk għandek atleta irid ikun dixxiplinat. Kristjan fejn jista' jiddixxiplina ruħu biex ikun effettiv fid-dieta madwaru fejn? Fil-familja. Fil-familja. Naf, inkitbu miet jekk mhux eluf ta' kodba kif il-Kristjan jista' jgħaddi l-qudiem u jitjieb. Per eżempju, Ignazio Loyola li huwa l-fundatur tal-Ġiżwiti kiteb il-famuż ktieb tiegħu Eżerċizzi Spiritwali illi min isegwih jgħid illi għadda l-qudiem. Però Alla tagħna eżerċizzi illi forsi maħniex nindunaw illi qegħdin f'dawk l-eżerċizzi u forsi maħniex nagħmluhom. Eżerċizzi matul is-sena kollha. Mhux eżerċizzi tar-randan dawn, huma eżerċizzi matul is-sena kollha fejn inti għandek illi inti qiegħed f'relazzjoni ma' ħadd ieħor, għandek ċerta rabta ma' ħadd ieħor. Issa hix rabta fqira jew rabta matura, imma għandek rabta ma' ħadd ieħor, tajjeb, illi qed tgħix magħhom b'ċerta ħansejħula monotonija u repetizzjoni tal-istess affarijiet. Tajjeb, x'dixxiplina qawwija meta aħna dawn l-affarijiet li qegħdin nagħmluhom flimkien minn ġurnata għall-oħra, qegħdin nagħmluhom għaliex bihom qegħdin inservu. U il-Kristjan jidher fl-aqwa dawl tiegħu meta jservi. Meta jservi. X'nagħmlu ta' kuljum? Tisjir, faċendi, xiri, tindif, ħasil, tfarfir, konverzazzjonijiet, skedi, appuntamenti, tiswijiet, l-loġieħ ta' rasti meta hemm il-vit qattar.
Taf kif it-tiswijiet hemmhekk qegħdin ġifieri, dawn l-appuntamenti il-homework ma' tfal dak għaddejnieh. Dak għaddejnieh. Imma tafux qed nitkellem. Qed nitkellem fuq realtà illi tobroxna, illi qegħdin fiha. Qed nirrealizzaw illi Alla poġġiena fiha dir-realtà. Din ħajjitna. Din ħajjitna. U allura dawn ir-rutini huma rutini. Huma affarijiet illi tagħmilhom u terġa' tagħmilhom u terġa' tagħmilhom. Dawn ir-rutini isawruna aktar minn kwalunkwe momenti eċċezzjonali. Insija Alla mhux se jqazzek f'daqqa b'xi bakketta maġika, b'xi second blessing. Alla qazzek gradatament. Hekk kif inti tinsab f'dil għalqa illi le mhux kollox postu. Hemm il-ħajt tas-sajjieħ qed jaqa', hemm il-ġebel fil-ħamrija, u rridu naħdmu f'dil għalqa jekk irridu naraw il-frott. Meta isservi bla rikonoxximent jew gratitudni, xi qed jiġrilek? Qed titħarreġ fl-umiltà. Vera jew le? Meta tippersevera fil-li tagħti servizz u tindokra lil ħaddieħor matul mart jew ejja, tkun qed tiġi ttrenjat fl-imħabba. Qed tagħtilek innifsek. Meta tibqa' fidil f'doveri ċkejkna, tkun qabat il-modija tas-sabar u taċ-ċaħda tiegħek innifsek. Meta tagħmel faċendi li ħadd ma jinduna bihom. Vera? Nispera li m'inti xi wieħed jew waħda minn dawk illi tagħmel xi faċenda u tmur iddoqq it-trombi mbagħad. Tagħmel faċendi illi ħadd ma jirringrazzjak għalihom u ħadd ma jinduna bihom. Tkun qed temmen verament illi Alla jqagħd jippremjak. U da kollu jsir fil-familja. Il-familja ssir il-laboratorju biex ngħidulek fejn il-karattru huwa żviluppat bil-mod u bil-kwiet. F'dak l-ambjent sagru ħansejħulu hekk. Is-sitt punt. Meta tgħix f'dar, allura qed tgħix ma' nies oħra li mhumiex Kristjani bħalek. Din hija realtà. Ħafna minna. Aħna Kristjani però hemm ħuti, marti li mhijiex Kristjana bħali. Tajjeb, dik hija għal darb'oħra opportunità fejn inti tirraffina x-xhieda u l-integrità tiegħek. Tirraffina x-xhieda tiegħek għax taf illi il-ħin kollu inti in the spotlight. U Alla birkek b'dan il-mod biex inti taraf illi il-fidi tiegħek qed tiġi ttestjata għal ġenwinità tagħha. Hijiex fidi li taħdem bl-imħabba, hijiex fidi li tissapporti. Il-dusija tiegħek trid tkun tidher b'mod illi ħadd ma jista' jinnega. U mhix xi ħaġa li hija sempliċement irreċtata. Tirreċta għal kwarta u jgħaddi kollox, imma fil-familja ma tistax tirreċta. Kif għattilkom fil-familja int huwa int. U martek li forsi ma temminx il-Vanġelu bħalek, għalija inti ħadkun isek ktieb mikxuf, ktieb miftuħ. M'hemmx ħabbi. Dik il-fedeltà umli u paċenzjuża ma' nies li m'għandhomx l-istess world view tiegħek, m'għandhomx l-istess fidi tiegħek. M'għandhomx l-istess stima li għandek int lill-Iskrittura mqazza. M'għandhomx l-istess xewqa li inti sservi lil Ġesu bħalek. Potenzjal konflitt iva. Imma jekk baqal u bil-erf
nħallu l-Alla jmexxina f'dik is-sitwazzjoni skabruża. Narġa' hija sitwazzjoni delikata. Hemmhekk se nsibu lilna nfusna invigorati fil-grazzja t'Alla. Is-seba' punt. Il-dar tallimna nġorru s-salib kuljum. U imnalla hekk il-għaliex Ġesu qal jekk aħna ma nġorrux is-salib ma nistgħux nkunu dixxipli tiegħu. Jekk aħna ma niġħdux lil nfusna ma nistgħux nkunu dixxipli tiegħu. Issa tarfu qegħdin tirrealizzaw li fil-familja għandek l-aqwa ambjent fejn tiċħat lek innifsek, fejn terfa' s-salib, fejn inti trid tgħix bħal f'kull post ieħor fl-aħħar mill-aħħar, imma inti identifikat ma' Kristu. Inti dixxiplu tiegħu, inti alliev ta' dan li mgħallem Ġesu, illi miet u rxoxta għall-ġustifikazzjoni tiegħek. U allura l-ħajja domestika issa l-ħajja ma' ħadd ieħor ma' dawn li eżistijek se ssir inevitabilment xi darba oħra xi ftit jew wisq ħajja li tinvolvi tbatija. Verew le. Għax hemmhekk ħajkollna nixxerjaw il-piżijiet ta' xulxin, it-tabijiet ta' xulxin irridu nerfawhom flimkien u allura il-diżappunti, il-mart, in-nuqqas ta' ftehim, il-mistennijiet li mhumiex imwettqa. Kollha kemm aħna dħalna fiż-żwieġ, jew kważi kollha, dħalna fiż-żwieġ u kellna ċerta expectation. U forsi dik l-expectation ma ntlaħqitx. Allura hemm diżappunt. Hemm ix-xofa, hemm l-iskoraġġiment, hemm it-telqa, l-indifferenza, il-frustrazzjoni, l-żball komuni illi nagħmlu, illi nippretendu, illi marti jew uliedi jinbidlu ma' tfaqqiħa ta' subajja. Dik arroganza. Dik arroganza. Taħseb illi int kapaċi tibdel bniedem. L-Ispiritu Santu biss kapaċi jibdel bniedem. Int msejjaħ biex tkun paċenzjuż. Biex tmantni relazzjoni tajba. Minkejja l-vessazzjonijiet, minkejja l-ħolm mhux imwett, minkejja l-iskuntentizza li kultant insofru fil-familji tagħna. ċertu awra ta' skuntentizza. Għaliex? Għax qed tippretendi wisq minn ħadd ieħor u inti m'intix tagħti is-sem tiegħek. Daqs kemm suppost. Dan it-toqol mhux dejjem nistgħu naħarbu minnu. La darba aħna intrabatna biż-żwieġ, iż-żwieġ isejjaħ li aħna l-imħabba tagħna ħad tibqa' tippersefera. L-Apostlu Pawlu fil-Korintin jgħid illi l-imħabba hija paċenzjuża, twajba, mhix ġeluża, ma tiddandanx b'janfisha, mhix gburija, ma taġixxix indiċentament, ma tfittix l-interessi tagħha nfisha. Mhix irritata faċilment, ma tirrekordjax il-ħażen soffert, ma żommx notebook bil-fallimenti ta' ħadd ieħor. Lamentali u laqqas fuq il-karta. Ma tirrekordjax il-ħażen soffert. Ma tifraħx bl-inġustizzja, ma tifraħ mal-verità. Mbagħad Pawli jikkonkludi, l-imħabba tistabar b'kollox, temmen kollox, tittama kollox, tissapporti kollox. Wasalna f'dal istadju fejn lil żewġek, il-martek, lit-tifel, lit-tifla, tibqa' tissapporti u tibqa' tistabar bih u tibqa' tittama illi iva qabli jinbidel. Però ċertament hemm dan it-toqol fil-familji tagħna, kif għadd ma nistgħux naħarbuh, ma nistgħux nevitawh u nistgħu nirranġawh. Jonqos minnek żgur, ma jonqos ukoll ma' ħadd ieħor. Ħafna konflitti fil-familji tagħna huwa li m'għandniex l-istess vista, m'għandniex l-istess viżjoni, m'għandniex l-istess ideali qudiemna.
membru minnhom huwa kuntent fuq skaluna baxxa u membru ieħor huwa aktar ambizzjuż. U allura ħajkun hemm il-konflitti. Għax m'aħniex qegħdin naħdmu taħt madmat wieħed. Dawn it-toqol, dawn il-piżijiet, ħafna drabi iżuruna mingħajr ma nistidnuhom mart kroniku, età hija inevitabbli. U ngħaddu minn fażi għall-oħra vera fil-koppji, nibdew bħala honeymooners, dawk il-frifa titiru, u mbagħad femm marru, ġew it-tfal. Għad tifhem. U mbagħad it-tfal jitrabbew u jitilqu u terġa' l-koppja waħedha. Fażi oħra. Iridu nadattaw ruħna. Ukoll it-toqol tad-diżabilità. Ħafna nies huma għandhom diżabilità kbira, żgħira. Irrid ngħix ma' dawn in-nies. Jew ħadd ieħor irid jieħu paċenzja bija. Dawn il-piżijiet l-aħwa iridu nġorruhom bil-fidi. Iridu nemmnu u nkunu konvinti illi Alla dak li jibgħatilna u dak li iċaħħadna minnu hemm skop. Mhux dejjem jurjulna, anzi ħafna drabi ma jurjini, biex aħna inkomplu nafdawh. Inkomplu nafdaw fil-providenza tiegħu. Mingħajr resentiment, mingħajr ħasra fuq nafusna, marda din. Self-pity. Illi m'intix tarani kif jiena. Qed tifhem. Aħjar neżerċitaw il-fidi tagħna u meta nagħmlu hekk, il-ħajja tagħna tieħu s-sura ta' xiex? Ta' salib. Ta' salib. U hemmhekk inkunu lħaqna l-kuċċata. Pawlu qal jiena msallab ma' Kristu. Ġifieri jew ma nħassu il-familja u ngħidu ma tafx salib għandi jiena bil-familja. Qed tifhem. Dik il-familja hija il-barka li Alla tagħlilek speċifikament u personalment biex ħajtek tieħu l-forma ta' salib. U allura jekk irridu naraw progress, il-progress mhux ħanaraw billi naħbu l-uġieħ, billi ninagħlqu fin nfusna, dak irridu nikkommettu dak l-uġieħ lill-Alla, nafdaw lill-Alla u nissoktaw fl-imħabba. L-imħabba tistabar b'kollox, temmen kollox, tittama kollox, tissapporti kollox. Is-salib mhuwiex drammatiku d-dar, mhux drammatiku, mhux xi xogħol kbir, ma qegħdin ngħixuh. Huwa kwiet, huwa tqil, ma jidirx. Però il-familja hija mezz trement għat-taqdis tagħna. Jekk aħna rridu illi nsiru nixbħu aktar u aktar l-sit Ġesu Kristu. L-aħħar punt li għandi għalikom l-aħwa. Id-dar turik jekk Kristu huwiex is-sit tal-ħajja privata tiegħek. Għandna ħajja pubblika fejn meta mmorru fuq ix-xogħol, meta niltaqgħu ma' nies barra, fir-restorant, jew fil-pjazza, jew postijiet oħra. Il-kwistjoni hija waħda fundamentali. Ġesu huwa s-sit tal-ħajja pubblika u privata tiegħek skont kif qed iġġibruħek fid-dar. Fid-dar nuru jekk Kristu ra u wiex qed isaltan fuqna ta' bilħaq. Jew ħajjitna hix diviża. Għandna l-ħajja soċjali tagħna u l-ħajja domestika tagħna. U bħalik ikun nagħtu lil nfusna dritt li fid-dar nista' nġibruħi kif irrid, jisna muntun, ma nagħti każ ta' ħadd. Il-kontra. Fid-dar turi illi meta tajt Ġesu huwa s-sit u dik hija stqarrija fundamentali ta' kull Kristjan. Ġesu huwa s-sit, Ġesu huwa l-kurjos. Ġesu huwa dak illi dettali u jmexxili u jidderġili u jiggwidali ħajti kollha. 24 sija kuljum. Dan turih bid-diskors tiegħek matul il-jum, bir-reazzjoni tiegħek waqt l-istress li hemm għaddej fid-dar,
U fid-drawiet illi n-nies ma jarawhomx. Imma qed tgħix fihom. Ma l-eżistijek id-dar. It-taqdis f'kelma waħda huwa li aħna nirrikonoxxu illi Kristu wassit fuqna fit-taħdid, fil-konflitti tad-dar, fl-iskedi tagħna, fil-taħdid tagħna, fis-silenzji tagħna. Fid-dar it-taqdis tagħna ma jibqax teoretiku bħalli kieku linka fuq karta. Imma isir espost. Illi l-qalb tkun imberħa l-ħaddieħor biex jara, l-imħabba li tiġi testjata, il-gburija li tiġi konfrontata, il-maħfra li għandek kull opportunità biex tipprattika, u l-fidja mejxa mingħajr udjenza. Ħlief 1, 2, 3, 4 li jgħixu miegħek. U hemmhekk huwa ċ-challenge. Hemmhekk hija l-isfida. Il-taqdis fid-dar tafu intom mhuwiex spettakolari. Imma huwa profondament reali. Ejjew narfu l-aħwa, illi mhix għaddejjin se jekk aħna single, se jekk aħna miż-żewġin, mhix aħna għaddejjin, Alla jafna bisimna. U fejn poġġiena u kif u ma' min poġġiena fil-erf tiegħu u jaf l-aħjar. U allura umu minn hemm. Tajru n-nuqqas ta' tama tagħkom għax kultant naqbdu nejjew u naqtaw jisna. U narfu illi Alla fis-suffiċenza u fit-tjiba tiegħu lejna kapaċi illi iva nibdew naħdmu u nqarbu mhux ħaniġu tim tal-anġli. Imma nqarbu. Il-għaliex mal-Apostolu Pawlu kapaċi ngħidu jiena kollox kapaċi nagħmel permezz ta' Kristu illi qawwini. Amen.